Meta tkellem dwar il-prijoritajiet tal-Gvern fil-baġġett tas-sena d-dieħla, il-Prim Ministru semma l-infrastruttura b'mod partikolari, kemm bħala toroq u sistema ta' dranaġġ u anke bħala żamma xierqa ta' postijiet frekwentati ħafna. Il-Prim Ministru insista li sistemi tal-passat iridu jinbidlu. Bil-bidla fid-direzzjoni li għamlet l-ekonomija tagħna u għax wettaqna l-bidliet li hemm bżonn, ħajkun hemm bżonn li nieħdu d-deċiżjoni f'dan il-qasam ukoll ħalli l-upkeep ta' żoni ewlenin f'pajjiżna isiru ta' livell Ewropej. Enfasizza li fix-xhur sajfin l-ammont ta' turisti laħħaq iż-2 miljuni, 4 darbit aktar mill-ammont ta' Maltin jgħixu Malta. Dawn aktar xiżuru Paċeville, il-Bajja ta' San George jew Buġibba. Nistgħu nħallu dawn it-tliet postijiet jiġu iggvernati, jiġu managed bl-istess mod li jiġu managed post li ma tantx jmorru nies fih, sal-lum il-ġurnata l-istess tip ta' management għandna. Aħna nixtiequ li nbidlu s-sistema. Biex nbidlu s-sistema hemm bżonn baġġettjar u ħankunu qegħdin naraw kif isir dan it-tip ta' baġġettjar. Il-Prim Ministru ħabbar li ser tinħoloq korporazzjoni li ser tamministra r-riġenerazzjoni tal-Bajja ta' San George. Can we afford li post bħal dak jintelaq hekk karrasu jsul il-privat jikkoordina waħdu? Aħna minflok ħankunu qegħdin inwaqfu korporazzjoni ta' reġenerazzjoni ta' St. George's Bay biex tikkoordina x-xogħol kollu mal-privat. Il-korporazzjoni se tara fost oħrajn li jkun koordinati traffiku li l-konsorzji voluti fid-diversi proġetti jaħdmu b'armonija bejnietom u li l-applikazzjonijiet tax-xogħol jiġu maniġjati kif xieraq.